fil-qirda tal-ħajja. Del-kok erdet il-Malta, erdet id-dinja mhux il-Malta. Imma l-problema aħna fil-pajjiż tagħna qed nappoġġawha droga. Waqt il-programm ta' Indru Azzopardi, persuna li kienet tabbuża mid-droga, Clinton Camilleri qal kif il-white paper li preżenta l-gvern għal konsultazzjoni se tkun qed tinkoraġġixxi iktar biex wieħed jabbuża iktar mid-droga. Il-white paper tgħid li wieħed jista' jkollu mal-500 gramma cannabis, 200 gramma kokaina, 200 gramma eroina jew 500 pillola ecstasy u bil-liġi ma jiġix jitqies awtomatikament bħala traffikant ta' droga. Din il-proposta qed tgħid li pajjiżna għandu jżid l-ammont ta' possess u traffikar ta' droga fejn il-gvern qed jgħid li darba jinstabu dawn l-ammonti fuq persuni tkun il-qorti nifisha li tiġġudika u x'każ li għandu jidher quddiem il-qorti kriminali jew dik ta' droga. Dan ifisser li l-qorti tittara jekk it-traffikant hux baruni ta' droga jew traffikant biex jiffinanzja l-vizzju. Clinton Camilleri qal kif hu beda bil-vizzju ta' droga minn sempliċement xi ħaġa li kienet ittieħ pjaċir biex eventwalment spiċċat mezz biex jinsa l-affarijiet li kienu jdejquh f'ħajtu. U qal kif ġie f'perjodu li kien jonfoq sa 850 euro kuljum u tan spiċċa fi stat estrem li kien ipartat kull ħaġa li jsib qudiemu biex jakkwista droga. Momenti li waslu ħanke żmien diffiċli mhux biss għal Clinton iżda anke għal dawk ta' madwaru. U pras li mbagħad aħna nġallu l-kulħadd ibagħti aħna dan mhux aħna biss. Il-familja tagħkom. Familja, tobba. Ibgħat it-tobba xi ġifieri dan naqas nġennuhom, niftakar kont hemm ġenninthom wara l-isbar. U bla rispett, xkont nagħmel mhux importanti ma bla rispett. Jien sraqt l-ommi ġifieri. L-iktar mara li nħobb f'ħajti, il-mara ta' ħajti. Sraqt l-ommi. Clinton Camilleri spjega kif kien saħansitra wasal f'punt fejn ferraħ meta ħadulu lil ulidu għaliex ra bħala opportunità l-iktar ċans biex jieħu droga. Għalkemm eventwalment jammetti li kieku ma kienx għal ulidu kienet tkun ferm iktar diffiċli biex joħroġ mill-vizzju. Di riforma jela l-bidja saret, sewa meta saret l-ewwel darba, l-ammonti kienu baxxi ħafna. U għana bqajna nżiduhom. Għal-problema ma salvitx, anzi, id-droga dejjem tiżid. Xi ħaġa ħażina qed tagħmel Malta. Letteralment xi ħaġa ħażina tissir. Għadha mhux awer li aħna qed nappoġġawha droga mhux niġġilduha droga. Quddiem dan kollu huwa staqsal fejn il-gvern għażel li jieħu l-kontroll taħt idejh minflok jafdal il-qrati Maltin. Mela l-gvern ma jafdax fuq drakkort. Ma l-gvern ma jafdax fuq l-qorti. M'għandhomx jiddeċidu huma. Xinu ma l-ammu tal-fej daw rridu nikkontrollaw il-kulħadd. X'jagħmlu law l-hemm responsabilità daw nies trejnjati biex jagħmlu da xogħol. Daw għalfejn għandu jkun hemm ammont biex inti tgħidilhom irid ikun hemm dak l-ammont ma jagħmlux sens. Għax user tal-qiegħ m'għandux dawk l-ammonti. Għaliex ngħidlek kulħadd għandu bżonn għajnuna, kull min jaqbad bid-droga u kun flowżu. Imma tiddeċiedi d-drakkor, tiddeċiedi dak xogħla. Id-deċiżjoni tal-gvern li jagħmel riforma fil-qorti ta' droga qajmet ħassib fost bosta tobba u esperti u anke fost il-pubbliku ġenerali dwar kif dan it-tibdil se jinċentiva li jsir iktar traffikar ta' droga. Dwar dan kollu l-Partit Nazzjonalista kien qal li ma jridx li traffikanti ta' droga jibdew jeħelsuha ħafif, apparti li oġġezzjona li l-veri vittmi ta' droga u traffikanti jitpoġġew fl-istess keffa u jitqisu bl-istess mod f'għajnejn il-liġi.